Imħallef laqa talba biex jibqa' miżmum milli jsir żvilupp fis-sit f'Santa Venera li kienet jiġi skavat u li kawżat ex fronda id-dar biswitu fejn inħasdet il-ħajja ta' Mirjam Paċ. It-talba tresqet mill-kuntrattur Ludwig Dimek u l-bennej Nikolas Piteri li kienu argumentaw li jekk is-sit jiġi rilaxxat għall-iżvilupp kien se jippreġudika il-każ kontra tagħhom. Dan hekk kif fil-frattemp huma qegħdin jistennew l-eżitu tal-ġuri pendenti fejn qed ikunu akkużati b'involviment fil-qtil tal-istess Paċ. Żagħżugħ ta' 25 sena ġie multat mal-1160 € wara li nstab ħati li laqat l-izzija tal-arusa tiegħu waqt li kienet jirriversja il-każ imur lura l-2021 fil-Furjana meta żagħżugħ kienet jipprova jipparkja. Il-vittma xedet kif għamlet 5 xhur l-isptar kawża tal-aċċident dan fil-waqt li stqarret kif ma trid xejn mingħand iż-żagħżugħ. Madankollu l-qorti preseduta mill-Maġistrat Jana Mikallef Stafraġ innotat kif il-provi juru li żagħżugħ ma kienx attent u bekk instab ħati. Apparti li kien ordinat ħallas il-multa żagħżugħ kellu l-liċenzja tas-sewqan sospiża l 6 ġimgħat u 8 punti fuq il-liċenzji tiegħu.